Tiżdied il-pressjoni fuq id-deputat nazzjonalista u assistent parlamentari Stephen Spiteri. Fl-aħħar sigħat qamu ħafna mistoqsijiet dwar l-irwol ta' Spiteri bħala deputat nazzjonalista. Spiteri kien ħabbar il-kandidatura tiegħu fil-jiem ta' qabel l-aħħar elezzjoni ġenerali. Dak iż-żmien kienet inġibdet l-attenzjoni il-waqt attivitajiet pubbliċi tal-istess partit, id-deputat nazzjonalista li huwa wkoll kuġin tal-Prim Ministru kien qiegħed ikun fi stat mhux diċenti. Dwar dan kienet anke ntbagħtet evidenza lill-ogħla uffiċjali tal-Partit Nazzjonalista. Matul din il-leġislatura Stephen Spiteri li għalih Gonzi ċeda siġġu biex jitla' mit-tieni distrett kien fl-aħbarijiet minħabba rekord ħażin tat-tendenza fil-Parlament. Meta mistoqsi dwar dan Spiteri kien qal li hu ma jridx joqgħod jitla' it-taraġġ tal-Palazz għal xejn. Sorsi informati tajjeb qalu l-One News li d-deċiżjoni tal-Prim Ministru li fl-aħħar jixaffel jaħtar lil Karmi Bonnici bħala Leader of the House kienet maħsuba fost oħrajn biex tagħtih imbottatura fuq it-tieni distrett elettorali u dan għaskapitu ta' Stephen Spiteri. Karmi Bonnici huwa l-kuġin tal-assistent tal-Prim Ministru Edgar Gallia Kurmi. Fost dawk il qajmu mistoqsijiet dwar il-ġenwinità ta' Stephen Spiteri kien hemm anke għadd ta' nies b'simpatiji Laburisti li qed jgħidu li Stephen Spiteri żgwidhom meta fl-aħħar elezzjoni ġenerali għallilhom li jekk jagħtu l-ewwel preferenza lilu u wara jivvotaw lill-Partit Laburista xorta jkunu qed jivvotaw għall-Partit Laburista u dan meta l-verità hija l-kollox il-kuntrarju.